Ġurnata ta' ħidma fost il-Karkariżi. Għal-pinnis laqat ma' residenti fost is-sidien tal-ħwienet ma' tfal u żgħażagħ. Dan kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kompla bil-ħidma tiegħu fil-lokalitajiet din id-darba f'Birkirkara. Bernard Grech beda l-jum billi żar l-ewwel il-proġett tal-Mediterranean College of Sports li jinsab fil-kumpless sportiv ta' San Luigi fejn kellu l-opportunità jitkellem maż-żgħażagħ li kien hemm preżenti u li tawh merħba mill-isbaħ. Bil-kamp tal-Partit Nazzjonalista jgħid li gvern ġdid nazzjonalista lest ikompli jinvesti fl-isports anka bisħubija mal-privat. Gvern nazzjonalista ikompli anka f'din il-linja ta' kif partnership mal-privat nistgħu propju noħolqu u nkomplu niżviluppaw dan il-kunċett. Wara li żar dan il-kumpless, il-kap tal-Partit Nazzjonalista intlaqa fil-Mużew tal-Bażilika Kolleġjata ta' Santa Elena fejn kien akkumpanjat ukoll mill-kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali u mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista, kif ukoll mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalascione. Aktar tard wara nofsinhar il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla bil-ħidma tiegħu f'Birkirkara b'diversi house visits fejn ir-residenti ta' Birkirkara tkellmu ma' Bernard Grech dwar diversi kwistjonijiet fosthom il-kriżi tal-loli tal-ħajja u iż-żieda fil-prezzijiet. Fuqhom kulħadd l-għoli tal-ħajja li tibqa' l-ewwel diffikultà kbira imma wkoll anki ġewwa Birkirkara tgergir kbir fuq iż-żamma ta' Birkirkara l-investiment u anka sfortunatament it-telqa li jħossu ir-residenti u għalhekk tkompli l-ħidma tagħna anka fil-lokalità għaliex aħna nemmnu li tmexxija nazzjonalista tal-lokalità ta' Birkirkara tista' ittejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Bernard Grech fakkar ukoll il-Partit Nazzjonalista se jniedi l-kampanja elettorali tiegħu nhar l-ewwel ta' Mejju waqt attività li se ssir fi ġnien l-Arusa tal-Mosta fejn preżenti se jkun hemm il-kandidati kollha tal-Kunsilli Lokali u tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Aktar tard matul il-jum il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar ukoll il-każin tal-Banda Sant'Elena u l-każin tad-Dukes of Conestoga waqt li temm il-ġurnata tiegħu blaqa mal-Kumitat Sezzjonali ta' Birkirkara fil-każin tal-Partit Nazzjonalista.